Kien 25 sena ilu fl-1997 meta saċerdot li minħal ormi ħalla lil Malta biex jaqdi l-vokazzjoni saċerdotali tiegħu fl-Albanija. Is-saċerdot li d-dedikazzjoni u l-qalb ħanina tiegħu wasluh sabiex jinħatar Arċisqof Metropolitan ta' Tirana u Durrës. Monsignor George Frendo li jgħod il-75 sena nhar il-ħamis li ġej se jaqbad l-ajruplan biex jiġi lura Malta, issa bħala l-Arċisqof Emeritu tal-Albanija. L-ewwel jiem ta' Monsignor Frendo fl-Albanija ma kienu xejn faċli għaliex hekk kif rifesslar ta' dan il-pajjiż kellu jxammar il-kmiem u jħabbat wiċċu ma' gwerra ċivili. Għadni niftakar jien il-ġurnata li wasalt kienet il-festa tal-Madonna tal-Karmnu għax għażilt apposta festa Marjana 16 ta' Lulju u dakinhar li wasalt fir-raħal fejn kont se noqgħod kienu għadhom kemm qatlu 3 persuni minn familja waħda. Kien żmien ta' ħafna ġlied, ta' ħafna qtil, ma kien żmien sabiħ assolutament. Fl-1998 George Frendo sar Vigarju Ġenerali tal-Arċidjoċesi u wara fl-2006 inħatar Isqof Awżiljarju. 10 snin wara l-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku ried li s-saċerdot Malti imexxi l-Knisja tagħha fl-Albanija. George Frendo ħabbat wiċċu ma' faqar kbir, iżda fil-ħidma tiegħu dejjem sab lid ġeneruża tal-poplu Malti u Għawċi. Sibna hemmhekk faqar kbir. U hemmhekk bnejna dar, u mbagħad anke bnejna knisja. U konna strumentali ħafna li bl-għajnuna tal-Maltin stajna ngħinu ħafna familji li kienu qegħdin jgħixu fis-slums fid-djar tal-injam jew anke tal-kartun. L-Arċisqof Emeritu għalilna li l-Albanisi bkew it-tluq tiegħu. Hawnhekk jiġi d-dispjaċir allura għaliex se nħalli din id-djoċesi mhux għaliex kont imdejjaq, mhux għaliex il-poplu ma laqanix, anzi ngħidlek frankament illi id-dmuħ li rajt dawn il-ġranet qatt ma rajthom b'għajnejja f'ħajti kollha. Emozzjonat Monsignor Frendo qal li l-poplu Albaniż se jibqa' dejjem f'qalbu. Ringrazzjajthom għall kooperazzjoni li sibt minnu, għal rispett li dejjem urew lejja u anki fl-istess ħin wetthom illi se jkollhom dejjem post importanti f'qalbi. F'Novembru tal-2020 dun George Frendo kien f'qagħda serja wara li rriżulta pożittiv għal COVID-19 u mill-Albanija kien ittieħed b'ajruplan militari Taljan għal kura fi sptar f'Bari. Intant mistoqsi x'ser jagħmel jiġi lura Malta, l-Arċisqof Emeritu qal hekk. Żgur li mhux se nkun idejja fuq żaqqi, le, żgur li se nkun attiv hemmhekk. Is-sibt li għadda uffiċjalment Monsignor Frendo ma baqax ir-raj spiritwali tal-Arċidjoċesi hekk kif ċerimonja fil-Katedral ta' San Pawl f'Tirana li għalija kien hemm preżenti l-ogħla awtoritajiet Albaniżi inħatar Arjan Dodax minn floku. F'Malta George Frendo ser jerġa' jingħaqad ma' familtu anke moħutu s-saċerdoti biex ikompli jaqdi s-sejħa talla f'Art Welidu.